Il-Partit Laburista kompla jikkonferma kemm ma jemminx fid-demokrazija u kemm il-gvern u moħħu biss sabiex jaħtaf il-poter għall-interessi partiġjani. Dan kompla joħroġ biċ-ċar waqt il-programm Insights fuq il-PBS fejn ipparteċipaw is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello u l-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Georvin Buġejja. Charles Bonello insista li ma jistax ikun li l-partit fil-gvern jabbuża mill-poteri tiegħu u jaħmi pjan sabiex idawwar maġġoranza assoluta ta' 62% b'riżultat li residenti spiċċaw bit-tmexxija li huma fl-ebda elezzjoni ma vvutaw għaliha. X'iridu jifhmu nies barra? Il-Gargur għandu sindku illum illi l-partit tiegħu ġab 38% tal-voti. Dak li jridu jifhmu nies barra? Dawn huma l-fatti. Charles Bonello fakkar ukoll f'dak li ġara fil-laqgħa tal-Kunsill il-ħamis filgħaxija fejn il-Partit Laburista nkixef kif qed jibża minn investigazzjoni indipendenti mill-Awditur Ġenerali wara li l-istess Helen Gawci resqet mozzjoni sabiex issir audit fl-iqsar żmien possibbli ħalli tiġi konfermata l-verità dan wara akkużi bla bażi. Intant tul programm sħiħ ir-rappreżentant tal-Labor baqa' jipprova jdawwar il-fatti u jinħeba wara l-liġi mingħajr ovvjament ma jgħid li dak li ġara fil-Gargur mar kontra r-rieda tal-poplu. Tant li Georvin Buġejja spiċċa jħarref dwar il-Partit Nazzjonalista, Charles Bonello jkun pront jikxef il-qerq min-naħa tal-Labor. Ġifieri kemm qed nilagħbu hawn ħabtu idejna fuq qalbna biex nagħtu jew sterġa' ssir elezzjoni. Dak id-dritt il-Partit Nazzjonalista lura fl-2019 prova jneħħih f'ċertu lokalitajiet. Fejn saru dawn? Hemm xi lokalitajiet fejn il-Partit Nazzjonalista li kieku l-Partit Laburista ma ħareġ biżejjed kandidaturi m'għandix il-lista quddiem. Ma li kieku l-Partit Laburista ma ħareġ aktar kandidatura ma kienx issir elezzjoni għax ma kellhomx ir-rieda li ssir elezzjoni u li jagħtu. M'għandix il-lista quddiem. Ma tawilekx. Charles Bonello għalaq billi saħaq li l-Partit Laburista jekk verament konvint b'dak li qed jakkuża lil Helen Gawci bih mela allura għandu jxolli l-Kunsill u jsejjaħ elezzjoni mill-aktar fiss sabiex tiġi rispettata l-maġġoranza u d-demokrazija. B'dak li għamel il-Partit Laburista daħal fisqaq u jaf u kellu pariri il-qatt ma jmissu għamlu. Tajjeb, però ma jimpurtax, għamlu. Jiena l-appell tiegħi huwa illi nirrispettaw ir-rieda tal-maġġoranza tal-poplu. U jekk il-Partit Laburista jaħseb illi qed jagħmel kollox sewwa u dak li jagħmel huwa sewwa, immorru għal elezzjoni. Matthew Polidano għal Net News.